Qiegħed tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Qari mill-Evanġelju skont Luqa. Imbagħad għalilhom parabola biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtaw. Għalilhom, kien hemm f'belt wieħed imħallef li la kien jibża minn Alla u lanqas iħabber rasu minn ħadd. F'dik il-belt kien hemm waħda armla u kienet tmur għandu u tgħidlu: għamilli ħaq kontra l-għadu tiegħi u ma rridx u dam ħafna hekk. Iżda mbagħad bejnu u berruħu qal: mhux għax nibża minn Alla jew għax nħabber rasi min-nies, imma għall-inqas għax din l-armla dejqitni. Ħanamlilha ħaq biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. U l-mulej qal: isimgħu ftit jgħid l-imħallef il-ħażin. Imbagħad Alla lill-magħżulin tiegħu li jgħidulu lejlu nar sejjer ma jagħmlilhomx ħaq. Se joqgħod itawwal magħhom, jien ngħidilkom li malajr jagħmlilhom ħaq. Imma taħsbu intom li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek. Ħuti jeżies iż-żmien tal-pandemija ħalla effett qawwi fuq ħajjitna. Din il-prova hija okkażjoni biex nagħtu xhieda tal-fidi tagħna, biex nikbru fit-tama u nwettqu ġesti ta' mħabba u opri ta' karità. Ħafna ġew milquta mid-dbatija għax tilfu persuna għażiża jew ma setgħux ikunu magħna jew tħalli din id-dinja jew waqt id-difna. Ir-relazzjonijiet familjari u soċjali għaddejjin minn prova jibsa. Il-kriżi ekonomika, n-nuqqas ta' xogħol, inislu biża' dwar il-futur dejjem iżjed inċert għall familji tagħna. F'din l-esperjenza xi ftit jew wisq inħossuna bħall-ewwel komunità nisranija li l-ktieb tal-Atti tal-Apostli jiddeskrivija b'din l-espressjoni: il-Knisja kienet qiegħda titlob lil Alla bil-ħerqa. Aħna wkoll nixtiequ ninaqdu biex nollu quddiem Alla it-talba tagħna ħalli jagħti widen għal dak li qed nitolbuh. F'dan ix-xahar ta' Mejju ejjew ninaqdu madwar il-Papa li qiegħed isejjaħ lill-Knisja kollha biex flimkien ma' Marija Omm Alla titlob għal tmiem dan it-tiġrib. Il-lampa li għadna kemm xelna tfakkar lill-komunità tagħna li aħna ġejna imsejħin nitolbu għal tmiem tal-pandemija. B'mod partikolari illum l-intenzjoni tal-Papa hija li nitolbu għal Papa l-isqfijiet, il-presbiteri u d-djakni. Il-lampa li nitolbukom għalhekk biex tisru f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu. Nistiednu lil dawk li ma jistgħux ikunu preżenti biex tul dan il-jum kollu jingħaqdu magħna fit-talb minn djarhom, mill-postijiet tax-xogħol u mill-komunitajiet parrokjali mifruxa f'pajjiżna. U għalhekk ejjew nitolbu flimkien lill-Omna Marija u ngħidula: taħt il-ħarsien tiegħek nistkennu Omm Qaddisa ta' Alla, la twarrabx minn quddiemek it-talb li nagħmlulek fi ħtiġijietna u eħlisna dejjem minn kull tiġrib, o Verġni glorjuża u imbierka. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Tislim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Qudiesa qegħdin nofru hija ringrazzjament lil Madonna għal grazzja maqluwa. Ħoti ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u fiduċjusi fl-imħabba ta' Alla lejna nitolbuh jaħfer il-ħtijiet tagħna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Atina mulej li d-dinja timxi skont l-ordni tiegħek għal paċi tagħna u li l-Knisja tiegħek tqimek ferħana fis-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li ju Alla
u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' bin Sirak. Infaħru issa lin-nies ta' ġieħ u lill-missirijietna nisel wara ieħor. Imma hemm uħud li m'għandhomx tifkira u webu bħalli kieku qatt ma jgħixu u saru bħalli kieku qatt ma kienu u hekk ukoll uliedhom warahom. Imma dawn huma n-nies ta' ħnina li l-emejjel tajba tagħhom ma jintasewx. Għantu liedhom jibqa' il-ġid li kellhom, nisilhom joqgħod għal patt u minħabba fihom uliedhom ukoll. Nisilhom jibqa' għal dejjem u sebħhom ma jitħassarx. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Għannu lill-mulej għanja ġdida fil-ġemma ta' ħbiebu it-tifħir tiegħu. Ħa jifraħ Iżrael bil-ħalliq tiegħu u jitennew u Tzjon bis-sultan tagħhom. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Ħa jfaħru bis-sfin l-isem tiegħu bid-daq tat-tnabar u taċ-ċetra għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ l-fqajrin bir-rebħa. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq friexhom. It-tifħir ta' Alla jkun fuq fommhom, dan hu ġieħ għal ħbieb tiegħu kollha. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Jien għażilt lilkom jgħid il-mulej biex tmorru tagħmlu il-frott u l-frott ta'kom jibqa'. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Wara d-daħla missjanika f'Ġerusalem, Ġesu baqa' sejjer fit-tempju u taħarsa madwaru. Imbagħad billi kien ġa sar il-ħin, ħareġ biex imur Betanja ma' 12. Il-għada kif ħarġu minn Betanja ħadu il-ġoħ. Mil-bogħod li maħsiġra tat-tejn kollha weraq u mar jara jsib xi ħaġa fija. Imma kif resaq ħdejja ma sabilha xejn ħlief weraq għax it-tejn kien għadu mhuwiex żmienu u qalilha għat-tiżjed ma jkun hawn min jiekol frott minnek għalli ġej. U d-dixxiepli semgħuh. Waslu Ġerusalem. Kif daħal fit-tempju qabad ikeċċi l-bejjija u jxerret li kien hemm fit-tempju qaleb l-imwejjeb tas-sarrafa tal-flus u s-siġġijiet ta' dawk li kienu jbigħu il-ħamiem u ma ħalla l-ħadd mobbi b'xi ħaġa jaqsam mit-tempju. U beda jgħallimhom u jgħidilhom: ma hemmx miktub li d-dar tiegħi tkun tissejjaħ dar it-talb għal ġnus kollha? Intom imma għamiltuha għar tal-ħallelin. Dan wasal f'udnejn il-qassisin il-kbar u l-kittieba u bdew jaraw se jagħmlu biex jeqirduh għax huma kienu jibżgħu minnu billi l-poplu kollu kien mimli bil-għaġeb għat-tagħlim tiegħu. Fil-għaxija imbagħad ħarġu barra mill-belt. Filgħodu kmieni huma għaddejjin minn hemm raw is-siġra tat-tejn imnixfa sa mill-għeruq. Pietru ftakar u qallu: Rabbi, it-tina li sħiet int nixfet. Ġesu jieġbu u qalilhom: Emmnu f'Alla, tassew ngħidilkom li jekk xi ħadd jgħid lil din il-muntanja jintrefa' u jinxteħet il-baħar bla ma joqgħod jitħasseb f'qalbu, imma jemmen lil dak li jgħid ikun se jsirlu żgur. Għalhekk ngħidilkom, kull ma titolbu fit-talb tagħkom emmnu li tkunu ġa lajtuh u jingħatalkom.
U meta tkunu weqfin titolbu jekk ikolkom xi ħaġa kontra xi ħadd, aħfru ukoll missierkom li jew fis-smewwiet jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Interessanti dan il-ġest ta' Ġesu ma' siġra tat-tin. Li nixxifa imur ifittex il-frott u ma jsejbx. Dan Ġesu ma għamlux għax kien irrabjat. Imma dan il-ġest ta' Ġesu huwa ġest simboliku li juri fil-font il-għafsa ta' qalb li kellu. Infatti, x'jiġri jitla fit-tempju u jara li t-tempju ġien imkasbar għax mhuwiex aktar il-post tat-talb, il-post fejn il-bniedem ma baqax il-post fejn il-bniedem kien jagħmel esperjenza vera ta' Alla. U għalhekk, kif jirrakkontalna hawnhekk San Mark jaqleb l-imwejjed u jgħidilhom id-dar ta' missieri għamiltuha dar tal-ħallelin. L-istess ħaġa meta jaraw dan il-Farizej, is-saċerdoti tat-tempju jibdew ifittxu biex joqtluh, biex iwarbuh għal dak li huwa għamel, riedu jpattu wielu. Kif jispiċċa l-Vanġelu? Ġesu jistedinna biex nagħmlu fil-ħajja tagħna żewġ affarijiet. Nemnu, u meta nemnu tassew it-talb iħalli l-frott, u t-tieni ħaġa biex naħfru lil xulxejn. Din hija s-siġra tat-tin. Is-siġra tat-tin għal Farizej għal Lut hija simbolu tal-ħlewwa tal-kelma ta' Alla, il-benna ta' Alla. Infatti il-frotta tat-tin il-koll nafu hija frotta bnina ħelwa. U il-Farizej ħafna drabi kienu ta' spiss joqogħdu jimmeditaw il-kelma tal-Alla propju taħt is-siġar tat-tin, għaddel tas-siġra tat-tin. U għalhekk kien hemm dan il-kollegament strett bejn il-frotta tat-tin u l-ħajja tal-bniedem. Għalhekk Ġesu inixxef dik is-siġra għax dik is-siġra maħluqa biex toffri mill-benna tagħha, maħluqa biex toffri l-ħlewwa tagħha. Ma dik mija xejn għajr, simbolu tiegħi u tiegħek. Jiena u int Alla ħalaqna biex nikbru fil-fidi tagħna fih u nwasslu lil xulxin l-imħabba tiegħu. Għalhekk u iwassalna biex naħfru lil xulxin. Jasal min jaħfer min ikollu il-Alla f'qalbu. Il-bniedem waħdu bil-qawwa tiegħu ma jista' jasal qatt biex jaħfer. Walek ejjew nitolbu l-Mulej Ġesu jagħtina l-qawwa u l-kuraġġ jenna bil-istess qawwa tal-Ispirtu Santu biex aħna l-kelma li nisimgħu inħalluha tagħti l-frott fil-ħajja tagħna. Ħalli aħna wkoll dik il-kelma twassalna biex nagħmlu opri ta' imħabba, opri ta' maħfra.
Kristu huwa id-dar tat-talb għal popli kollha, ejjew għalhekk nitolbuh u nresqulu it-talbiet tagħna fl-isem l-umanità. Għal komunità nisranija kollha, ġeddida fil-ħidma tagħha biex id-dinja iddoq il-ħlewwa ta' imħabtek nitolbu. Għal dawk li huma responsabbli mill-bini ta' knejjes ġodda, għamel li l-ħidma tagħhom tgħin lil kull min jidħol f'xi knisja sabiex jagħmel esperjenza vera miegħek nitolbu. Għal morda u għal dawk kollha li qed ibatu sabiex jitfarġu bil-għajnuna u it-talb tal-poplu għaddejs tiegħek nitolbu. Għalina il-koll li qegħdin jieħdu sehem f'din l-Ewkaristija, nissel fina mulej sentimenti ta' ħniena u maħfra nitolbu. Min dan is-santwarju għażejs tal-Madonna ta' Pinu, kompli birek u qaddes mulej lill-familji kollha tagħna. Għamel li huma jkunu tempju ħaj fil-fih inti tagħmmar nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. U Allani fil-ħniena, kattar fina il-fidi u għatina il-qawwa tal-imħabba tiegħek bi Kristu Siedna. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, inti tatina l-ġid tal-art biex minnu nġibulek l-offerti tagħna u inti tilqaħħom għax taf li aħna nofruhomlok bħala għaddejja mogħtijin għas-servizz tiegħek. Fil-ħniena tiegħek għamel li bħalma dawn l-offerti jiswew ta' mertu għalina quddiemek, hekk ukoll insibuhom ta' ġid biex niksbu il-premju tas-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il-fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox u li inti battulna bħala Salvatur u Feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirrit għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieба u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jint trid fija, jint li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għati paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Tarbin tmajtna mulej blikel li salvana. Is-sagrament li bieħ fil-ħnina tiegħek ta' jixna fuq din l-art, fit-tiba tiegħek għamel li permezz tiegħu ikollna sehem fil-ħajja ta' dejjem. Bi Kristus jedna il-mulej magħkom. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.